Il-bajjiet popolari Għawċin ta' Ramla l-Ħamra, Ħondoq ir-Rumin u dik f'Marsal Forn għal sena oħra reġgħu kisbu l-Blue Flag Award. Dan ifisser li dawn il-bajjiet laħqu standards għoljin f'erba' kategoriji ewlenin: dik tal-kwalità tal-ilma, l-maniġġjar tal-ambjent, l-edukazzjoni ambjentali u s-sigurtà fil-bajja. Magħhom issa żdiedet ukoll il-bajja ta' Xwejni fit-tramuntana tal-Gżira li għall-ewwel darba ngħatat il-Beach of Quality Award li hu pass eqreb biex issir ukoll Blue Flag Beach fil-futur qrib. Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri ringrazzja lil Beach Management Team taħt is-supervizjoni tal-Intervention Team li jaħdem qatih bilan li jżomm dawn it-tliet Blue Flags fil-waqt li jistinka biex aktar bajjiet jiżdiedu mal-lista. U stqar li l-Blue Flag mhijiex sempliċement bandiera iżda permezz ta' dan l-iskrutinju qegħdin ikomplu jsaħħu lil-Għawdex bħala gżira li toffri kwalità u eċċellenza lil dawk kollha li jżuruha. Sabiex nagħtu esperjenza mill-isbaħ lir-residenti tagħna il dawk kollha li jżuruna kif ukoll inkunu nistgħu nagħtu dan iċ-ċertifikat ta' serħan il-moħħ ta' bajjiet ta' kwalità ta' bajjiet anke bilma ta' l-ogħla livell lil dawk kollha li propju jażlu li jagħmlu minn dawn il-bajjiet il-ħarġa tagħhom u l-post propju ta' fejn ikunu qegħdin immorru qattaw il-ħin tas-sajf. Din is-sena biex jikompli jissaħħaħ aktar l-element ta' aċċessibilità f'dawn il-bajjiet imsemmija, il-Ministeru għal-Għawdex u l-Ippjanar investa f'erba' amphibious chairs li se jkunu disponibbli kuljum bejn l-10 ta' filgħodu u l-5:30 ta' wara nofsinhar. Dan hu servizz mingħajr ħlas għal min jixtieq jagħmel użu minnu.